Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Araw x'ġibt miegħi illum, fejn taħsbu li sejjer? Ekku, aktar tard illum jien ser nom. L-għawm huwa wieħed mill-aktar attivitajiet li nieħu gost nipprattika, għax barra li nkun qed nieħu gost, nkun qed inżomm ruħi attiv ukoll. Tajjeb mhux hekk? Inti tieħu gost, Tom? Ħafna nies fis-sajf jieħdu gost imorru l-baħar u fix-xitwa għalkemm il-baħar ikun kiesaħ wisq, xorta tista' tom f'xi pixxina. Imma inti fejn iktar li tuħu pjaċir Tom? Barra fil-baħar f'ġurnata xemxija? Jew ġewwa fil-pixxina? Xi nies ma jgħumux biss għall-gost, imma hawn min jipprattika l-għawm bħala sport. Kontu tafu li jeżistu tlielaq tal-għawm? Illum Żiżi u sħabha qed jagħmlu l-lezzjoni tal-għawm fil-pixxina tal-iskola. Miss Claire qed tgħidilhom li mad-dawra tal-pixxina dejjem ikun hemm daqsxejn ilma. Allura, ta' min joqogħdu attenti li ma jmurx jiżloq xi ħadd minnhom. Żiżi qed tilbes l-armbands. L-armbands jgħinuna nżommu fil-wiċċ sakemm nitgħallmu nowmu sew bħal kbar. Nunu ġali bisom tiegħu u issa nieżel mas-sellum li hemm fil-ġenb tal-pixxina. Baba u Kika ċaqdin fl-ilma. Il-kol qed jieħdu pjaċir iċafċfu fl-ilma frisk. Żiżi qed taqdef b'idejha u b'saqajha wkoll u ma' kull qatfa timxi ftit iktar il quddiem. Anka baba u Nunu qed jagħmlu bħalha u Nunu tgħid kemm qed itajjar ilma bil-qdif tiegħu. Miss Claire qed issaffar is-suffara biex tiġbidlu l-attenzjoni. Qed tgħidlu joqgħod ftit attent għax qed ixarrab lil kulħadd. Ħbieb, tetu fejnu? Ma ġiex għal-lezzjoni tal-għawm. Ara tetu fejnu? Hemm xilbis tetu. Tetu libes il-maskra tal-għawm. Għandu l-flippers f'saqaħ u ċ-ċilindru tal-ossiġnu wkoll. Tetu libes donnu bu għaddas. Mela ħsibtek niżel todos fil-qiegħ tetu. Ara, tiftakruh dan is-simbolu tal-Olimpjadi? Dan is-simbolu jissimbolizza festival għall-atleti minn madwar id-dinja, inklużi l-għawwiema. Fl-Olimpjadi l-għawwiema jieħdu sehem fi tliela differenti. Ara, in-numru wieħed, imma ta' x'ġie għamel in-numru wieħed? Naħseb naf. Naħseb in-numru wieħed ġie biex jgħidilna li fl-għawm m'hemmx timijiet, imma kull għawwiem jikkompeti waħdu. Araw, fil-pixxina jkun hemm ħafna linji u kull għawwiem irid jibqa' fil-linja tiegħu. Min jasal l-ewwel san-naħa l-oħra jirbaħ. Min jiġi l-ewwel, min jiġi t-tieni, min jiġi t-tielet u min ma jirbaħx. Imma dak ma jkun ġara xejn. Dak mbagħad jibqa' jipprattika biex forsi darba oħra jmur aħjar. Isma', xi ġmiel ta' mużika nisma'. Kif qed nitkellmu fuq l-għawm, din il-mużika qed tfakkarni fi sfin li jsir permezz tal-għawm. Araw, gruppi ta' qawwiema li flimkien jipprattikaw sabiex jagħmlu wirja mill-isbaħ. Flimkien jomu, jozzu u jagħmlu movimenti fuq u anke taħt l-ilma skont ir-ritmu tal-mużika. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ċaw.